Minn nhar it-tnejn l-aħħar jum ta' Lulju jibdew it-taħdidiet bejn il-Gvern u l-imsieħba soċjali dwar il-baġit għas-sena d-dieħla. Taħdidiet li fihom il-Gvern se jispjega l-prijoritajiet tal-2018. Spjegalna iktar dwar dan il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna. Fil-pre-budget se nifukaw fil-fatt għandna kapitlu fuq l-infrastruttura, għandna wkoll kapitlu ieħor fuq il-pagi, l-andament li huwa sodisfaċenti però naqtu tiegħu, u mbagħad ukoll il-viżjoni għal-fitur fl-aħħar kapitlu. L-enfasi fuq l-infrastruttura hija ċara. Dan il-qasam għandu bżonn jitla tarġoħra biex ilaħħaq ma' tkabbir ekonomiku tal-pajjiż. Madankollu tenna l-Ministru dan mhux se jsir għad-detriment tal-oqsma soċjali. Scicluna fisser kif fil-fatt huwa possibbli li l-ebda qasam ma jkun traskurat għaliex il-Gvern bena ekonomija soda biżżejjed. Anzi, wieħed li firxa ikbar ta' persuni se jibbenefikaw mill-baġit għas-sena d-dieħla. Għandek 4 snin ta' esperjenza tajba, però tista' dejjem titjieb. U allura qiegħed f'pożizzjoni fejn mhux qiegħed tellif imma qiegħed rebbieħ. U però min-naħa l-oħra teżamina l-effett u l-impatt fuq kulħadd. U hemm postijiet fejn ma kienx hemm impatt u allura titpatti għalih bil-budgets li ġejjin. Matul ix-xahar ta' Settembru se jsiru laqgħat mal-qasam kummerċjali, unions u l-pubbliku ġenerali biex kulħadd ikollu sem fit-tqassim tal-pjan finanzjarju tal-pajjiż. Għalkemm aħna nibqgħu għaddejjin naħdmu, il-meetings li nagħmlu għall-pubbliku nagħmluhom fil-bidu ta' Settembru, sew mal-business community, mal-unions in ġenerali, u kif ukoll fil-pubbliku nagħmluhom fil-bidu Settembru, u tul Settembru kollu għandi dawk il-laqgħat ngħidulhom bilaterals, jiġifieri niltaqa' ma' ministru bin-nies tiegħu kuljum tul ix-xahar ta' Settembru biex imbagħad f'Ottubru fl-ewwel 15 ikunu nistgħu nippreżentaw il-budget. Il-Ministru Edward Scicluna qal il-budget tas-sena d-dieħla se jitħabbar fl-ewwel nofs Ottubru u dan biex jintbagħat għall-iskrutinju tal-Unjoni Ewropea.